Numru ta' Indjani residenti f'pajjiżna qed jalegaw li nġibu Malta bweda ta' xogħol li jħallas tajjeb, iżda minflok qed jispiċċaw jitilqu lura lejn pajjiżhom b'dejn kbir. Storja li tikkonferma abbuż faċċat li qed jibbaża fuq il-mudell ekonomiku li ħaddem il-Gvern ta' Bela f'dawn l-aħħar snin. Rahman Khan, Indjan li tkellem mat-Times of Malta, irrakkonta kif hu kellu jħallas 6,000 euro lill-Aġenzija tax-xogħol bl-isem ta' Abroad Study Plan sabiex jiġi f'pajjiżna. Din il-kumpanija tibgħat lin-nies lejn Malta u stati oħra Ewropej biex jaħdmu f'dawn il-pajjiżi. Minn 9 persuni li tkellmu mal-Gazzetta, 7 minnhom qalu li spiċċaw bla impjieg wara li waslu f'pajjiżna. Dan fil-waqt li kollha konfermaw li ħallsu eluf ta' euro. Ġimgħat wara, dawn għadhom bla impjieg u bla paga. Permezz ta' filmati fuq YouTube is-sit tal-kumpanija qed iwieħed salarju li jibda minn 1,700 euro u kapaċi jlaħħaq l-2,250 euro fix-xahar. Khan qal li hu kien ġie Malta s-sena l-oħra fuq din il-weda iżda mar lura l-Indja wara xahrejn bla xogħol. Huwa kien irritorna Malta f'April li għadda kif kien intqal li issa hemm xogħol jistennieh. Madankollu għal darba oħra ddaħħal f'nasba, hekk kif ilu 6 xhur bla xogħol jgħix fuq il-flus li qraba tiegħu batulu mill-Indja. Huwa kien ġie pajjiżna biex ħallas id-dejn li kellu minħabba li n-negozju tiegħu lura f'pajjiżu kien sfaxxa fix-xejn. Iżda minflok spiċċa ħallas dan id-dejn spiċċa f'dejn akbar. Din l-istorja żvelata mit-Times titfa' dawl fuq il-mudell ta' cheap labor u abbużi li jikkaratterizzaw is-settur tax-xogħol.